Wara l-kontroversi gbar fl-MFSA, Joseph Kushkiri s-sat podġa minn Roberta Bela imexxi l-Aġenzija Project Green. Il-ġurnal il-moment il-rapporta kif kontra kull mistenni u b saħansitra saħan sitra l-ċertu membri tal-Kabinet u fil-Grupp Parlamentar Laburista, il-Prim-Ministru podġa l Joseph Kushkiri fit-mum ta' Project Green fejn il-Gvern i-vota budget ta' 700 miljon euro fuq firxa ta' snin, għas-suppost biħta ta' pajizna. Issa l-kontratti firmat minn Joseph Kushkiri fisser il li li dan bħala l-uffiċjali l-ezekutif ta' Project Green se l pakket t-ezorbitanti ta' xejnan as min 87.000 euro inklus numru ta' perkaċċi u għet jidħol fit meċxija ta' Project Green wara l-kontroversja enormi li kienet inqalet me ta' sar maru fil-li 2018 kien mar Las Vegas ma' Jorgen Fenek bi ksur ċarta etika min ħabba li juda kizmin kien meċxi l u Fenek kien wieħed mill-operaturi tal kazinos f-pajizna. Aparti min ekku xkiri muwix lo tal-qalba illi inata ġob tutta da ne tip Joseph Kuxkiri inħata terminu ta' sentejn u l-kontrati stipula li se jkun jieti daħal salarju baziku ta' 60.000 euro fi s-sena bell insis addizjonali li għallura jitello s-somma għal asmin qasmin kul kull sena u għantitulatu kolla l-performance bonus li potenzialment jistajara idħulti u jizdiet għal aktar minn 95.000 euro. Joseph Kuxkiri inħatar għata ruffiċa ta' Project Green wara li xarliada stifel l kien kina provat kandidat tal-Partit Laburista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, kif kien żvelat mill-gazzetta il-mument b'mod esklusiv.